Id-ditta legali tal-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Fenech kisbet il-liċenzja biex tkun tista' sservi ta' aġent taħt l-iskema tal-Individual Investor Programme. Dan minkejja l-kritika tal-Partit Nazzjonalista u l-istess Fenech għal dan il-programm. Fl-aħħar ġimgħat il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal f'dissett li ma jistennix li esponenti tal-Partit Nazzjonalista jkollhom konflitt ta' interess, dan meta mistoqsi dwar il-kritika qawwija tal-Partit u s-servizzi marbuta mal-programm li jistgħu jagħtu avukati fih danu. Jiena ma nagħtix istruzzjonijiet x'jagħmel xi ħadd fil-professjoni tiegħu personali, però tieni ċans ħawieġbek, però nippretendi illi ħadd ma jkollu konflitti ta' interess. Mela jekk inti membru ta' partit u li għandu pożizzjoni, u mbagħad inti fuq bażi professjonali m'għandekx tieħu pożizzjoni li tkun f'kunflitt dirett mal-pożizzjoni tal-partit. Iżda id-ditta legali li tagħha Fenech hija sieħeb ewlieni se tkun qed tippromuovi il-programm. Mal-Malta Today Fenech qalet li l-opinjoni tagħha ma tidħolx għaliex il-programm huwa parti mill-liġi u jridu jagħtu servizzi lill-klijenti. Fl-istess ħin qalet li hi mhix involuta għaliex fl-istess ditta legali hi tispeċjalizza fis-settur marittimu. Il-pożizzjoni ta' Fenech issegwi dik tal-kandidat nazzjonalista Francis Zamiddimek li id-ditta legali tiegħu irrappreżentat il-kumpanija Kanadiża Artin Capital li kompetit biex tkun hi li tmexxi din l-iskema.